Parteċipanta oħra, Miss Josette Chappell, l-ewwel nistaqt ngħidlek proset, Josette, għax inti oħra minn dawk ħafna li walaħħu il-goals li setjajna. Josette, l-appell tiegħek lil min qed jara l-video. Ikollu tgħidilhom inti għalfejn bdejt, għalfejn qed tisma' jien għandi bżonn illi nibdel. L-ewwel xi xtaqt li nibdel u għalfejn ħassejt bżonn. Mela, konti li ftit snin mhux ħażin dejjem inżid. U wasalt punt f'ħajti fejn għad nisma' daqshekk mhux qed inħossni tajba, niġi biex inbiddel ma mhux approċċa biex ma nħossniex tajba. F'saħħti bdejt inħossni mmur lura, kull kien ġani, naqta' nifsi, jiġifieri awtomatikament xi ħaġa li nagħmel. Jiġifieri u kienet deċiżjoni li kienet ilha in the back of my mind li rrid nagħmel xi ħaġa. Imma sakemm ħadd id-deċiżjoni vera irrid nagħmel xi ħaġa, nagħmel naqra ġewi sakemm fl-aħħar X'kien dak il-punt, il-limit? Mela, l-ewwel ħaġa saħħti iktar. Dejt inħoss il-joints kollha jiġawni, bil-lejl ma nistax noqgħod sew, għajjiena, jien kollu għajjiena. Dejt inħossni li jisni isma' jekk mhux nagħmel xi ħaġa jiena ħanispiċċa nilgħad. Taf kif? Ovvjament, li kellu kien xi jew għax bejn struggle, jiġifieri kont naf li mhux qed nagħmel tajjeb, imma fl-istess ħin jisni drajt fir-rutina li kollha, allura jisni dejjem ngħid isma' irridni xi ħaġa trid issir, provajt kemm il-darba waħdi, jiġifieri kemm il-darba ngħid isma' ħanibda d-dieta Monday ħanibda d-dieta. Jasal Monday, forsi mbagħad nerġa' nibda ir-rutina. Kien għalhekk li fittix kellna fil-programm bħal dan biex forsi għax kien l-ambjent tal-grupp jew kien hemm xi raġunijiet differenti, Joseph? Eżatt, imbagħad l-istess darba minnhom kont dan il-browser fuq Facebook u rajt il-post waħda mill-parteċipanti tiegħek u qed mela l-għadi għamlitha jien kapaċi nagħmilha. U ġieli l-kuraġġ isma' nibgħat messaġġ u rispondejli l-ewwel jiġifieri allura ma tajniex ċans nerġa' mmur lura mid-deċiżjoni li ħadd u ovvjament bdejt. Tajjeb ħafna. Once li bdejt, ikollu tirrakkuntalna naqra x'bdejt fost differenti, x'kont qed tħobb biex tagħmel, x'għoġbok, għal min m'għandux idea ta' x'tagħmel. Għall-bidu qabel ġejt għall-bidu tħaffar tal-ixina qatt ma tendejt lives, exercises xejn. Allura, sakemm lajt u ġejt, imma kif wasaltaw, rajt atmosfera vera sabiħa, kulħadd qisu familjari, kulħadd laqani, taf kif. Allura bdejt il-posti jisma' jiena waħda minnhom dawn, taf kif mhux ma ġewx iġibdu tara kulħadd. U tibda tħossok inferiori. Ħassejt li tajba mill-ewwel. L-ewwel ġurnata ifhimni batejt. Batejt għaliex bdejt anke nifsi, bdejt l-istordi, imma eventualment training kelli ħafna jmuna, bdejt tiggwidani x'qed nagħmel dak il-ħin u hekk. U ħassejt li tajba, ġifieri fis-sens dik il-post jisma' mela milli fallejt l-ewwel darba naqra taf kif kapaċi hawn min jieħu ħsiebi kapaċi jkompli. U bit-tieni darba mbagħad li hemm dik il-post kambjament kważi mill-ewwel. Anke fin-nifs, fil-fatt anke jien nagħmel personal circuit training, bdejt nagħmel kollu, bdejt il-posti iktar b'saħħti, iktar ma nagħmel, iktar ma naħdem, bdejt is-saħħa tiġġejja lura. Jkun bdejt il-posti vera tajba. Ikollu tkellimna fuq bidliet li forsi bdejt tara, apparti dawk li anke kont tħoss. Xi bdejt tara differenti, Joseph? Mela, ovvjament, beda jara għandu bdejt jisma' għattonqos taf kif, allura bdejt ikun pjaċir, to be honest. Bdejt nkun gost anke nilbes ċertu ħwejjeġ u jekk Tajjeb. U ovvjament inħarsen mela bdejt nkun gost. Tajjeb ħafna. L-appell tiegħek kemm qed jagħmel dan il-video, Joseph, illi forsi qed iħossu x-xewqa li jew jinbidlu. Naf li ħafna minnhom ukoll qed iħossu l-bżonn, isma' wasal il-bżonn li nibdel. U li forsi qed ikkunsidraw options differenti. Għalfejn inti forsi jew il-pariri li jaslu li better. Mela, l-ewwel ħaġa is-support motiv. Għaliex ngħidu kif inhi mhix faċli li tinbidel il-lifestyle f'daqqa waħda. Kif tieħu u titgħamel
forsi kien hemm dawk il-momenti żgħar li bdejt naqtaf tixi ftit qalbi, bdejt inħossni isma' minnix waħdi taf kif. Il-nutritionist kienet tgħinni ħafna, kien mod li kienet tiggwidani x'niekol. U ovvjament nirrikomanda għaliex is-support qed ngħidlek huwa importanti. Jien naħseb għalija kien wieħed mill-iktar affarijiet importanti. L-atmosfera familjari, l-interess holistiku, ġifieri minnhom lejna, dak kien ukoll għaliex ċertu diffikultajiet issib min kien batrek messaġġ pereżempju isma' wara ċejja taf kif. Allura tgħid xi ħaġa pożittiva ħafna. Ħaġa oħra x'qed insemmi għal min forsi bħali jiena mbagħad bit-tajjeb. U minn mindu sirt naf li fil-fatt minn hemm dejjem intefaħ, to be honest, għandi slow thyroid u kont naħseb, kulħadd kien jgħid jisma' jekk inti għandek slow thyroid aċċetta lilek innifsek kif inti għax m'intix tilqaq. U mhix vera. Ġifieri. Illum li konferma li mhix vera. Dejjem nappellaw anke wkoll li tieħed il-medication. Medication uħodha Ġifieri huwa mhux bħal. Qabel kont uħodha wkoll medication jiġifieri. Imma xi ħaġa li għax nismaħa ħafna minnhom bħali jgħidlek isma' jien għandi thyroid speċi slow thyroid allura qed taċċetta lili nnifsi kif jien. Mhux il-każ. Dan l-appell illi nafsu li ħajdoq minnejn ħafna nies, ħanajlek grazzi u prosit Ġosett. Ħanippreżentalek ftit bħala kif qed ngħidu waħda mill-parteċipanti illi kellna illi inti wkoll il-ħadd ċertu goals. Ħanippreżentalek id-deposit illi inti kont investejt fil-programm. Ħalli issa apparti minn iżżomm ir-riżultati li ġibt kif jiena diġà naf li inti qed tkompli tużhom u tkompli tibni fuqhom dak prosit tassew, inti wkoll ħajkollok lura id-deposit tiegħek biex ngħidulek grazzi u prosit għal bis-saħħa tiegħek. Dan il-video u tal-messaġġ tiegħek ukoll nafu li ħafna nies ħajbdew jibdu ħajjithom anke grazzi għalik.